Ejjew inwittu triq għal futur aktar ekoloġiku, nadif u isbaħ għan-nazzjon tagħna u għall-ġenerazzjonijiet preżenti u li għad jiġu. Aħna u għemilna llum nistgħu flimkien inxettlu żerriegħa b'saħħitha għal uliedna u għall-ġenerazzjonijiet illi ġejjin. Hekk sostna il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-16:00 fil-Parlament wasaħaq li deputati nazzjonalisti kienu se jkunu qed jivvotaw favur liġi li saħaħ l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi. Iżda huwa insista bil-kontra tal-appoġġ li l-Partit Nazzjonalista qiegħed jagħti lill-Gvern fl-Ambjent qabel sħabu qed isabtu saqajhom brabta mal-abbozz ta' liġi li l-Partit Nazzjonalista qiegħed iressaq sabiex l-ambjent san, nadif u sostenibbli jkun meqjus bħala dritt fundamentali tal-bniedem. Dan isir biss la darba ssir emenda f'kapitlu 4 tal-Kostituzzjoni ta' Malta bl-appoġġ tad-deputati tal-Labor. Iżda, tant id-deputati ta' Bela ma jridux jieħdu dan il-pass illi lanqas biss ħadu sehem fl-istadju konsultattiv. Dan huwa l-mument li mill-kliem issa taddu u naddu l-kol għal-fatti u flimkien nappella biex nippreservaw tassew il-ġenerazzjonijiet preżenti u futuri. Wasaħaq illi l-politika fil-Parlament Malti ma tistax kun osservata b'mod kalkulattiv. Dan għaliex ftit aktar minn sena u nofs ilu fi Private Members Bill preżentat mill-Partit Nazzjonalista l-istess proposti li llum qed jimbotta l-Gvern kien ivvota kontrihom għaliex kienu proposti mill-Oppożizzjoni. Ma fil-waqt li sostna dwar l-importanza li llum il-Gvern jażel li jkun fuq in-naħa ta' sewwa u jappoġġja lill-Partit Nazzjonalista favur l-emenda fil-Kostituzzjoni sabiex verament nibdew inħarsu lejn ambjent aħjar. Dak illi huwa fdat fidejna llum, dak huwa misluf lilna. Huwa misluf lilna mill-ġenerazzjonijiet illi qatt iridu jgħixu. Għal-qastant il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li permezz ta' din il-liġi mhux biss l-awtoritajiet iżda kull ċittadin Malti u Awċi ikun jista' jagħmilha ta' gwardjane sabiex l-ambjent tiegħek u tal-eżist tiegħek ma jkunx mittiefes. Aħna lilek irrituk id-dritt illi tara l-ambjent ta' ibnek, tan-neputi, tan-neputija tiegħek. Int stess natuk iċ-ċavetta biex int permezz ta' dak illi aħna qed nippreżentaw tkun tista' tinfurzah. Int stess tkun tista' tħares l-ambjent san mhux biss għalik imma l-eżist tiegħek għal uliedek u għal ulied uliedek. Francesco Catania, għal Net News.